Tajb it-tieni qari se nieħduh mill-Epistola lill-Ebrej, kapitlu 5 l-ewwel 10 versi. Għax kull sommu saċerdot meħud minn fost il-bnedmin u maħtur għal bnedmin fi ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu mal-Alla sabiex joffri kemm għotjiet kif ukoll sakrifiċċji għad-nubiet, kapaċi jitratta ġentilment ma' dawk li huma injoranti u mqarqin. Ġalla darba u nnifsu wkoll imdawwar bid-djufija. U minħabba fija u obbligat joffri sakrifiċċji għad-nubiet bħalma jagħmel għan-nies hekk ukoll għalih innifsu. U ħadd ma jieħu l-unur għalih innifsu, iżda jirċevih meta huwa msejjaħ minn Alla, kif ta' bil-ħaqq kien Arun. Hekk ukoll Kristu ma glorifikax lilu nnifsu biex isir sommu saċerdot. Iżda ħattru dak li qallu int ibni, jien illum nissiltek. Bħalma jgħid ukoll f'passaġġ ieħor, int saċerdot għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Fil-jiem tal-aħmu offra kemm petizzjonijiet kif ukoll suppliki bajat qawwi dmuħ lil dak li seta' isalvah mill-mewt u instema' minħabba r-riverenza tiegħu. Għad li kien iben tgħallem l-ubbidjenza mill-ħwejjeġ li bata. U hekk kif kien ipperfezzjonat sar is-sors tas-salvazzjoni eterna għal dawk kollha li jobduh. Imsemmi minn Alla bħala sommu saċerdot skont l-ordni ta' Melkisedek. Amen. Tajb il-maġġoranza tal-bnedmin jammettu liberament li huma midinbin. Hemm ftit li ma jgħidux li huma midinbin imma xorta waħda jammettu li għandhom id-djufijiet tagħhom, debolizzi tagħhom li żbaljaw, li mhumiex perfetti. Li dil-kuxjenza ta' imperfezzjoni tinsab f'kulħadd. U tinsab f'kulħadd għal sempliċi raġuni li Alla ta' kuxjenza ħajdu hekk ċertu mekkaniżmu fina nfusna illi meta aħna neħduha kontra l-liġi tal-Alla bħalli kieku tixel bozza ħamra ta' twissija, ta' kundanna wkoll. Ġifieri bħala bnedmin issa nsejħulux dnub jew nsejħulux żball, min sejħulu dnub għandu problema akbar però. F'din id-dinja għandu problema akbar għax jaf li d-dnub inti kommettejtu kontra Alla. Min sempliċement jgħid jiena nisbalja, qed tifhem? F'din id-dinja jista' jgħid jiena x'importani nisbalja u nibqa' għaddej. Qed tifhem? L-istorja tkun differenti fid-dinja li ġejja. Ma bħalissa dawk li jgħidu jiena midneb, jiena qed nikser il-liġi ta' Alla, u l-kuxjenza tiegħi tikkonvinċini, għandhom problema akbar għaliex issa nafu illi weħidna bil-ħmieġ morali tagħna, bil-imperfezzjoni tagħna, bil-fatt li hemm ħtija u inħossuha wkoll din il-ħtija. M'aħniex kapaċi nersqu lejn Alla. Inħossuna imbedin, inħossuna frustieri, inħossuna indenji li aħna nersqu lejn Alla li nafuh bħala l-ħalliq tas-sema u l-art, bħala Alla qaddis, il-qudiem u l-anġli tiegħu sansitra jagħtu wiċċhom u itennu li xulxin qaddis. Ġifieri l-problema hemm dan id-distakk, hemm din il-daddabien, din il-firda bejn Alla qaddis u l-bniedem li mhux xejn li fdudu u nafu li aħna dgħajfa, ma mhux biss dgħajfa li aħna qegħdin nisfidaw vilment bid-dnub tagħna lil dak li għamilna. Il dak li għamilna u fil-tieba u l-grazzja komuni tiegħu ikompli jgħixna, jkompli jagħtina n-nifs, ikompli jagħtina l-ikel u l-ilbies u d-djar u l-kumditajiet tal-ħajja. U frattant nafu fina nfusna illi qegħdin neħduha kontra tiegħu. U allura nafu illi weħidna maħniex kapaċi. Tajjeb, il-modija għal Alla hija magħluqa. U biex immorru issa għal dilittra li għadek rajna silta minna l-Epistola l-Ebrej, probabbilment il-lut ta' dakinhar lil dawn l-insara Ebrej, forsi kienu missieru jew ommu jew it-tzijiet jew il-qraba tagħhom,
bil-fors kellhom konflitt bejnietom. Għaliex dawn telqu mir-reliġjon Ludija illi kienu imweldin u mrobbija fiha. Sabiex ħadnu issa reliġjon ġdida, il-fidi fi Kristu, illi kien bħala personaġġ għadu kif der fuq ix-xena kontemporanja, tajjeb, ġifieri jekk din l-ittra nkitbet qabel is-sena 70, tajjeb, Ġesu kien għadu kif ftit snin qabel tela lura fis-smawiet. U allura il-Lut li baqgħu Lut probabbilment kienu jgħidu lil dawn il-Lut insara, tajjeb, min se jippreżentakom quddiem Alla? Intom trabbejtu fl-aħjar ambjent reliġjuż, ambjent fejn għandna l-qassisin, għandna t-tempju, għandna l-festi, għandna kollox. U aħna nafu li Alla kellem il-Mosè. U intom tafu wkoll li Alla kellem il-Mosè. U allura bliema raġuni intom titilqu dis-sistema, titilqu din il-kultura tagħna. Inqtajtu għalikom ħanidu hekk nofsu żgħana nies, minoranza ċkejkna, tajjeb, aktar u aktar meta tafu li intom waħedkom m'intomx kapaċi tersqu quddiem Alla. Aħna għandna l-qassisin, imma intom ma għandkomx qassisin. Dan nistgħu nimmaġinaw faċilment li dak kien ix-xenarju ta' dakinhar u allura il-prova tal-fidi ta' dawn l-insara tal-bidu xi ħaġa illi għadha tirrepeti li anfusha anke sal-lum. Għaliex naħseb kollha kemm aħna li trabbejna f'kultura Maltija u allura Kattolika, tajjeb, jiena kemm il-darba qaluli, imma intom fil-Knisja tagħkom għadkomx qassisin. U allura bħalli kieku dik, sa ċertu punt, għandhom raġun. Li kieku m'għandniex qassisin, u allura m'għandniex medjatur illi bieħ u bil-qawwa u l-medjazzjoni tiegħu kapaċi jressaqna ja Alla, allura hemmhekk vera għandna żball kbir. Żball irreparabbli. Intom ma għandkomx qassisin. Ma għandkomx saċerdozju. Ir-risposta tagħna naħseb jiena diġà tafuha. Aħna għandna qassis, m'għandniex qassisin għax m'għandniex bżonn ħafna, aħjar milli jkollok ħafna u dgħajfin u ineffettivi, aħjar ikollok wieħed kbir u tajjeb. Kbir u effettiv. U allura r-risposta tagħna hija aħna li qegħdin insejsu l-fidi tagħna strettament fuq il-kelma tal-Alla. Tajjeb? Din l-ittra lill-Ebrej issa se tiftilna l-panorama tagħna, l-vista tagħna biex nammiraw u ta' bilħaq nitpaxxew u nkunu stabbiliti fuq is-saċerdozju etern ta' Sidna Ġesu Kristu. Min kapitlu 5 millum allura sa kapitlu 9 u anke parti minn 10, l-awtur issa se jiffoka fuq din it-tema grandjuża. Kristu, is-sommu saċerdot illi temm ġab fit-tmiem kull saċerdozju ieħor li m'għandux bżonn jaħta saċerdozju warajh għaliex issu huwa dejjem ħaj Kristu li miet u l-xoxta. U tala fis-smawiet huwa dejjem ħaj biex jinterċidi għalina u lanqas għandu bżonn saċerdoti miegħu biex bħalli kieku jgħinuh fil-medjazzjoni tiegħu. U din hija tema ta' bilħaq bellezza fl-ittra lill-Ebrej. Ebda awtur ieħor fit-Testament il-Ġdid ma jħodha daqshekk bis-serjetà, hawnhekk dan l-awtur irid prattikiku tagħna teżi sħiħa fuq Kristu, is-sommu saċerdot tagħna. Tajjeb? Il-fatt li għandna saċerdozju mhux kif jaħsbu n-nies illi ma investigawx tajjeb u biżżejjed, għandna saċerdozju miżmum minn bin Alla nnifsu għal ġid tagħna u għas-salvazzjoni tagħna. Il-fatt li għandna dan is-saċerdozju u li għandna fis-smawiet fuq l-eminja Alla saċerdot ħaj illi jinterċidi għalina, li jidħol għalina, li jirrappreżentana quddiem il-Missier. Da kollu huwa turija, huwa esibizzjoni sabiħa tal-grazzja tal-Alla. Ilax li kieku Alla ma tagħniex u nnifsu saċerdot, kif ħanersqu lejh?
din l-idea, din kuxjenza fina nfusna, illi jekk jiena ħanersaq li Alla, irrid irressaq sakrifiċċju. Irrid irressaq sakrifiċċju. Għandna l-uliet Adam u Eva, ġifieri qegħdin fiż-żernieq tal-umanità. Meta kien għataw ftit nies fuq id-dinja. Fil-bidunet illi narawhom Abel u Kajjin irresqu l-offerti tagħhom. Wieħed ressa offerta tad-demm mill-ħrief tiegħu, l-ieħor li ħaseb illi kapaċi jersaq bit-tjubija tiegħu bil-merd tiegħu ressaq li Alla mill-aħjar u ċuħ tar-raba tiegħu. Wieħed kien milquh, l-ieħor ma kienx milquh. Wieħed resaq bil-metodu tal-Alla, tajjeb, wieħed l-ieħor resaq bil-raġuni ta' moħħu. Wieħed kien milquh allura u l-ieħor le. Alla tagħna, Alla wera grazzja magħna filli tagħna medjatur, tajjeb, hawnhekk naraw l-inizjattiva tal-Alla. Alla għamel l-ewwel pass. Laqqas biss tlabnieh aħna. Alla li ra il-miżerja u l-povertà, il-falliment spiritwali tal-umanità, tagħna medjatur wieħed. Tajdu ma wieħed? Wieħed. Għax wieħed huwa biżżejjed u wieħed huwa effettiv. Eda ir-rwol, il-missjoni tiegħu perfettament u allura kull min jixtieq isalva, kull min jixtieq jersaq li Alla permezz tiegħu. Altrimenti ma jkunx hemm tama. Li ħanaraw għal wada l-għodu l-aħwa. Skont dan il-pass li qrajna, hawnhekk għandna l-kwalifiki biex inti tkun assis. Tajjeb, jekk xi fisser meta ngħidu kwalifiki. Jekk pereżempju ngħid jiena jew hemm student jixtieq jibda kors universitarju. Tajjeb, u allura ħanivvintax ma nafx kif huma l-fatti. Mela, irid ikollok 8 ċertifikati, tajjeb dak huwa l-ewwel kwalifika, trid tkun kapaċi tħallas 1000 euro fis-sena, qed nivvinta ta'. U tkun ta' ċittadinanza Maltija. Mela hemmhekk għandek 3 kwalifiki, trid tilħaqhom mhux waħda jew 2, ma 3 biex tkun kapaċi tibda dan il-kors universitarju li inti tixtieq tibda. Ġifieri fi kwalunkwe qosma tal-ħajja biex inti tkun kapaċi tfendi irid ikollok il-kwalifiki. Issa, f'dal-qasam tant importanti, tajjeb, fejn aħna rridu nkunu nafu illi il-qassis tagħna huwa adekwat, huwa kapaċi. Mhux sempliċement għażilna wieħed bla toċċ, il-għaliex ħafna assassin buddisti, assassin kattoliċi, ħafna nies illi jippretendu li huma medjaturi, illi kapaċi iresquk li Alla. Forsi billi amministraw is-sagramenti jew fejn fjena. Aħna rridu naċċertaw ruħna għal ġid ta' ruħna stess illi f'Ġesu Kristu għandna assis kwalifikat. Kwalifikat skont il-kwalifiki illi Alla l-Missier impona jew poġġa. Mela l-ewwel kwalifika hija din. Forsi taħsbu li hija kwalifika sempliċi, per hija kwalifika. Assis irid ikun bniedem maħtur minn Alla. L-ewwel ħaġa. Bniedem irid tkun bniedem ġifieri maħtur minn Alla. Sabiex iressaq in-nies lejn Alla. Mela bħalma il-profeti tal-antik xogħolhom x'kien illi iresqu lil Alla u l-messaġġ tiegħu lejn in-nies. Il-qassis huwa l-istess, huwa l-kontrarju, huwa l-kontrarju. Se jressaq jew se jirrappreżenta lin-nies lejn Alla u jkun kapaċi jieħodhom lejn Alla. Tajjeb, infatti, anke l-kelma Latina għal qassis pontifex tfisser wieħed li jibni l-briġġijiet. Bridge builder. Mela għandek naħa oħra li hemm din il-firda bejniethom kif se tgħaqqad iż-żewġ naħat jew żewġ partijiet flimkien billi jkun hemm pont. U qassis mill-antik, ġifieri minn żmien il-Latini, il-pontifex kien wieħed li jgħaqqad il-persuna ma' oħra. U għalhekk l-awtur jgħidilna li kull sommu saċerdot meħud minn fost il-bnedmin. Jekk in-nies aħna l-bnedmin
se nkunu rappreżentati quddiem Alla tkun wieħed bħalna. Bniedem bħalna. U hawnhekk allura naraw kemm ta' bilħaq din hija importanti għaliex il-fatt li Alla qed jgħid hemm bżonn ikun hemm assis. Tajjeb? Mill-bidunet appena il-bniedem waqaf it-tnub, Alla ġġudikah ta' il-weda ta' salvazzjoni, però keċċieħ il-barra mill-ġnien. Keċċieħ il-barra mill-ġnien, għadda żmien naraw l-istorja ta' Mosè u l-poplu Ludi li Alla kien wasal biex jagħtihom il-liġi tiegħu, Mosè tala fuq il-muntanja u Alla qallu ġinżel u għajdhom in-nies biex ma jfettlilhomx jitilgħu fuq il-muntanja jew missuha. Kien hemm ħafna restrizzjonijiet għaddu sieta ma tistax inti taqbad u tapproċċja kapriċċjużament. Le, kien hemm dawn il-ħafna restrizzjonijiet. Anke meta imbena t-tabernaklu ta' din il-binja bil-ġlub tal-annimali, bil-arbli, fejn kellek il-bitħa, jidħlu l-qassisin biss u l-leviti, imbagħad kellek il-post qaddis fejn jidħol il-qassis li kien assenjat għal dakinhar biex jidħol ħalli joffri l-inċens, jew jibdel il-ħobs tal-preżenza. Kien hemm sistema komplikata u kbira. Imma mbagħad fil-qaddis tal-qaddisin li kienet qisha kamra kubu, fejn kien hemm l-arka tal-patt, il-qassis il-kbir biss seta' jidħol darba fis-sena. Naraw dawn il-ħafna prekawzjonijiet. Ma tistax tidħol fil-preżenza tal-Alla waħdek. Imma hemm assis. Arun infatti kien wieħed, kien l-ewwel assis illi Alla ħatar l-ewwel fi żmien fil-patt il-qadim għax kien hemm assisin tal-mulej qabel. Imma l-idea hija ċara. Biex inti tersa fil-preżenza tal-Alla irid kien hemm xi ħadd bniedem bħalek illi jirrappreżentak. Fl-Esodu 28 pereżempju naqraw u inti qed tikellem lil Mosè Alla, inti ressaq lejk lil ħuk Arun u lil uliedu miegħu minn qalb ulied Iżrael biex ikunu l-qassisin. Arun, Nadab, Abihu, Eleazar, Itamar ulied Arun. U hemmhekk beda il-saċerdozju aroniku. Tajjeb, nies irġiel meħudin minn fost il-poplu ta' Iżrael. Dawk. U dawk biss. Għaliex għax kellu jkun bniedem maħtur minn Alla. U Alla ddeċieda skont is-sovranità tiegħu illi min ulied Levi jittieħdu l-qassisin. U għandna każijiet fejn kien hemm pereżempju Sawl, l-ewwel sultan, li Alla dilku bħala il-sultan tiegħu fuq Iżrael. Tajjeb, Sawl darba fettillu meta ra li l-edewwa tiegħu kienu ġejjin fuq u l-poplu qed jitħarbat. Abad u offra u nnifsu l-offerta tal-ħruq xi ħaġa li l-qassis biss seta' jagħmilha. U Samwel sabu ċanfru u qallu tbellaħt. Għamilt ħmerija kbira qallu tal-li għamilt hekk. U ma bdejtx mill-eħel mulej, il-mulej se jħodlek is-saltna minn taħtek. Ma kienitx xi ħaġa ċajta li inti tagħmel xogħol ta' qassis meta Alla ma ħattrikx għalek ix-xogħol. Naraw ukoll l-ulied Kora fi żmien Mosè dawna fettlilhom bejra illi riedu li jmexxu ma' Mosè u Arun ħuh li kien il-qassis maħtur. Tajjeb, spiċċa biex Alla fetaħ l-art u l-art belatom lill-ulied Kora, dawn in-nies ribellużi illi ħasbu illi setgħu jkunu qassisin jew mexxejja għax hekk riedu. Alla ġudikhom. Għandna wkoll it-twajjeb Użżija kien wieħed mill-ftit slaten twajbin fit-Testament il-Qadim. Illi għamel riforma fil-pajjiż, eret l-idolatrija jew prova jeqret l-idolatrija. Però meta tqawwa mbagħad fil-poter tiegħu, qalbu hekk tkabbret, u din mħabta li tiġri hekk. Meta nsibu aħna
għandna potalu qalbna titkabbar u dineb kontra l-mulej Alla tiegħu. Kif tineb? Billi daħal fit-tempju tal-mulej jaħraq l-inċens fuq l-artal tal-inċens. Il-qassis biss seta' jagħmilha dik. Tista' tkun sultan bħalma kienu żija. Azarija l-qassis daħal warajh u 180 qassis tal-mulej li kienu rġiel taħila u waqfu lill-Użija s-sultan u qalulu mhux int Użija li taħraq l-inċens tal-mulej imma l-qassisin ta' Ulied Harun li huma mqazzin Alla warrabhom, isseparahom, ħatar lilhom u mhux il-ħadd ieħor biex jaħarqu l-inċens oħroġ mis-santwarju għax inti dnibt u dan ma jagħmel l-ebda ġieħ lilek quddiem il-mulej Alla. Imbagħad Użija saħan, rabja u fidu kellu ċensier biex jaħraq l-inċens u fis-saħna tiegħu mal-qassisin ħareġ il-ġdiem fuq ġbinu quddiem il-qassisin. Alla ġudikat dak il-ħin stess billi ġidmu. X'qed jgħidilna Alla b'dawn l-istejjer storiċi illi mhijiex ċajta. Mhux int illi fettillek tqabbad il-ħadd ieħor jew minnek innifsek illi tersaq quddiem Alla waħdek. Ma tkun bniedem maħtur minn Alla. Dan huwa l-ewwel kwalifika. L-ewwel kwalifika. U allura Ġesu Kristu bin Alla naraw kemm kellu bżonn illi jitwieled fostna l-bnedmin u jsir bniedem bħalna. Bom bħal tagħna illi kellu bżonn jitgħallem, kellu bżonn l-ommu biddillu, tisqih u talmu bniedem bħalna f'kull sens. Altrimenti ma kienx ikun kapaċi illi jkun is-salvatur tagħna. Kemm hija importanti il-ġrajja sħiħa tas-salvazzjoni tagħna. Liben Alla sar bniedem, altrimenti ma setax ikun il-qassis il-kbir tagħna. Quddiem Alla kellu jkun il-bniedem, quddiem Alla il-bniedem kellu jkun rappreżentat minn bniedem. Ifhmu tajjeb. Quddiem Alla il-bniedem intu jien għandna nkunu ppreżentati minn bniedem bħalna. Però mhux kwalunkwe bniedem. Is-saċerdozju huwa rwol u kariga li għalija trid tkun imsejjaħ minn Alla. Trid tkun imqabbad minn Alla. Vers 4 u 5 jgħidilna li ħadd ma jieħu l-unur għalih innifsu. Kien hemm fil-ġrajja ta' Iżrael, fi żmien l-imħalfin pereżempju, kien hemm Mika u dana kien hemm żagħżugħ u qallu ħankun lek qassis u qallu ieħor qallu ħanħallsek u nkun qassis. U affarijiet tat-taħ li juru l-bluwa tal-bniedem, li għax taħseb le. Il-saċerdozju għalih tkun imsejjaħ minn Alla. Mhux u ħadd ma jieħu l-unur għalih innifsu iżda jirċevih meta huwa msejjaħ minn Alla bħalma ta' bilħaq kien Harun. Hekk ukoll Kristu ma glorifikax lilu nnifsu biex ikun sommu saċerdot imma ħatru dak li qallu inti bni illum jien nissidek. Referenza għal qawmien mill-mewt ta' Kristu. Bil-qawmien mill-mewt ta' Kristu Alla urih bħala l-uniku sommu saċerdot illi kapaċi, bil-prova kapaċi, il għaliex eleb il-mewt fis-simna, u li għadda mill-mewt eliba sabiex aħna nkun nistgħu issa nersqu lejn Alla. Ġesu Kristu huwa bniedem maħtur minn Alla nnifsu. Ġesu laqas biss rassaq li nnifsu. Imma Alla ħatru. Araw kemm toħroġ sabiħa ħafna dikjarazzjonijiet ta' Ġesu matul il-ministeru tiegħu. Pereżempju fi Ġwanni 6 vers 38. Għax jiena nżilt mis-sema jgħidilna, mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi. Bħalli kieku jiena ġejta biex nagħmel ir-ried u li fettilli. Ġesu kien taħt l-awtorità ta' Alla l-missier kien jaf li kellu missjoni mogħtija lilu. Ma ġejtx biex nagħmel ir-rieda tiegħi, iżda r-rieda ta' min batni. Ftit aktar tard imbagħad jerġa' jgħid min jitkellem minnu nnifsu jfittex il-glorja tiegħu innifsu. Iżda min ifittex il-glorja ta' min batu dan ta' min jemnu u ma fih
ebda elt jew ebda żball ma jinsab fih. Ġesu qed jgħid li hu ma glorifikax lu nnifsu. Jerġa' fil-kapitlu 8 ikompli isostni fuq dan l-istess punt. U hawnhekk naraw kemm ta' bilħaq Ġesu huwa maħtur minn Alla. Kemm hawn fundatur tar-reliġjonijiet matul il-millenji, matul is-sekli, u kollha qabdu lilhom nfushom. Ġiethom din l-idea sabiħa illi jibdew xi ħaġa ġdida. Ġesu mhux hu beda. Alla ħatru bħala saċerdot. Kapitlu 8 vers 54 ta' Ġwanni Ġesu wieġeb u qal jekk jiena nfaħħar li nnifsi l-fuħrija tiegħi mhi xejn. U missieri li faħħarni li intom tgħidu li hu Alla tagħkom. Imbagħad ukoll meta tkellem preżentu l-nifsu bħala r-raj tajjeb li għad ħajtu għan-naċ tiegħu. Li joffri s-sakrifiċċju għan-naċ tiegħu. Jgħid ħajti ħadd ma jħodili, iżda jien nagħtiha minn innifsi. Għandi s-seta nagħtiha u għandi s-seta nerġa' naħodha. Isimgħu issa. Dan il-kmandament irċivejtu minn għand missieri. Dan huwa s-sommu saċerdot kwalifikat tagħna. Illi mhux bi-preżunzjoni. Mhux għax fettillu hu, imma maħtur minn Alla. Mela, l-ewwel kwalifika naħseb fimnija. Tkun bniedem maħtur minn Alla. It-tieni kwalifika. Tkun bniedem iva, imma tkun simpatetiku mal-bnedmin. Tiżommu jkollok ġenwinament l-interess tagħhom li tgħinhom, li tissollevhom, li taqlaħħom il-miżja tagħhom, li tħoss għall-uġieħ u s-sofferenza tagħhom minħabba dnub. L-awtur jgħidilna f'vers 2 illi jrid ikun kapaċi jitratta ġentilment ma' dawk li huma ignoranti u mqarqin u propjament l-umanità dik. Hija mqarqa, hija żvijata, kulħadd għandu r-reliġjon tiegħu, kulħadd huma ignoranti u mqarqin ġala darba u nnifsu wkoll mdawwar bil-ġufija. Meħud minn fost il-bnedmin bniedem bħalhom u dgħajef bħalhom. Imma hekk naraw differenza fil-każ ta' Sidna Jesu Kristu. Waqt li huwa bniedem bħalna, tajjeb mhuwiex ċirkondat jew mdawwar bid-ġufija ta' bilħaq fiżikament kien jgħejja bħalna, niftakru meta minkejja mal-tempata baqa' rieqed fuq id-dajsa kienu maqajmuh vera. Ġesu ġifi fiżikament kien dgħajef. Però moralment ma kienx għax qatt ma ċeda għad-dnub. Imma kien simpatetiku mal-bnedmin, kien iħoss ma' bnedmin, vera, meta anke imsallab mas-salib. Idur fuq Ġwanni jgħidlu ibni, ara ommok, għax ried illi anke ommu tkun ikollha xi ħadd li juħsiebha mhux tkun abbandonata. Simpatija tremenda, simpatija brillanti. Meta ġew it-tfal laqahom, meta ra l-mġidmin u t-sopob u l-omja u l-immankati resaq fuqhom u mettidu fuqhom l-imġid ma messhom u għallu lillak l-imġiddam irrid kun infejjaq. Kull min resaq leħ Ġesu rieħ wera magħhom simpatija. Kristu ta' bilħaq ipparteċipa fis-sofferenzi umani, fis-sofferenzi tagħna il-koll, kien involut magħna intimament. Kien jaf xi ġifieri illi taħdem f'impjieg umli, illi probabbilment kien imħallas bil-karawett, illi tinċana l-injam u tisserraħ u twaħlu bl-imsiemer biex tagħmel xi mejda jew xi banketta biex taqla x'tiekol. Kien jaf xi ġifieri. Huwa bniedem simpatetiku marbut magħna minsuġ mal-umanità, wieħed mill-umanità. Kif għadna Kristu kien simpatetiku fiżikament dgħajef, però moralment, spiritualment kien aqwa u superjuri u wisq aktar eċċellenti minn Harun.
Arun kien dajef u allura seta' jirraġuna jien midneb qed nirrappreżenta bnedmin oħra. Ġesu għalkemm ma kienx midneb, anke saħansitra mara Ġwanni u qallu biex jagħmdu. Ma kellux għalfejn għax kienet magħmudija ta' ndiema għal maħfra ta' dnubiet. Ġwanni qallu mesnerġijien għandek, mhux inti. Qallu ħajkun hekk għalissa għax hekk jeħtieġ illi ntemmu kull ġustizzja ta' kollu illi Alla kmanda Ġesu kien lest li jagħmlu. Mill-bidu nett 8 ijiem wara li twieled ommu u Ġuseppi għamlulu ċ-ċirkonċiżjoni. Ippreżentaw fit-tempju, offrew l-offerti tal-foqra illi kienu obbligati li joffru. Ġesu kien wieħed bħal simpatetiku għal għada tagħna l-bnedmin. Allura l-esperjenza li għadda minna l-awtur infatti jaċċenna jikkonċentra ħafna fuq meta kien fl-ort tal-Ġetsemani. Lejliet il-passjoni tiegħu. Allura intom rajtuhom il-Vanġeli, tafu Ġesu mill-liema pressjoni għadda saħansitra ħarġlu l-għaraq tad-demm. Tant kien ansjuż, tant kien imdejjaq għal-mewt. Il-għax ħass is-sħaba sewda tat-tnub tagħna riesqa li kellu jitqanna biha. Kellu jerfaħħa kellu jkun mifrud f'xi sens mill-missier minħabba fina. U allura l-awtur jgħidilna fil-jiem tal-aħmu meta kien magħna fuq l-art. Offra kemm petizzjonijiet kif ukoll suppliki, bajat qawwi u dmuħ. Naraw l-umanità tiegħu, il-fatt li hu ħass. Lil dak li seta' jsalvaħ mill-mewt instema minħabba r-riverenza tiegħu. U għalkemm kien iben tgħallem l-ubbidjenza mill-ħwejjeġ kollha li bata. Mill-ħwejjeġ kollha li bata. Ħajtu kienet dbatija kontinwa. Mindu twieled kien ikkaċċjat biex kun maqtul. Ommu Ġuseppi kellhom jaħarbu bih l-Eġittu, refuġjat. Aħna nħossu għal-refuġjati li qegħdin fa'. Ġesu kien refuġjat. L-esperjenza umana ta' Ġesu allura għalat għalina is-salvazzjoni. Ġesu kien lest illi jixrob il-kalċi. Mhux ir-rieda tiegħi, imma tiegħek tkun magħmula. U dan għamlu appuntu minħabba il-simpatija, il-ħniena, il-miżerikordja, il-kumpassjoni illi għandu lejna il-bnedmin. Biex taraf il-mħabba tal-Alla ħares lejn Ġesu. Ħares lejn Ġesu. Alla iħobbna, ħares lejn Ġesu. U għara kif jitratta magħna l-bnedmin. Simpatija. U allura Ġesu dakinhar tal-flort tal-Ġetsemani ma talbux il-Alla biex jevitalu s-salib. Ifhmu tajjeb hawnhekk. Ma qallux eħlisni mis-salib. Imma qallu biex jeħilsu mill-mewt, ġifieri jgħaddih mill-mewt u jeħilsu minnha. Dik kienet it-talba reali ta' Ġesu. Meta marru xi Griegi fitxuh ftit qabel il-passjoni tiegħu. Ġesu weġa bil-qal, issa ruħi hija mqalba. U x'naqbad ngħid missier eħlisni minn dissija, kien jaf li riesaq biex iwetta il-missjoni tremenda li hu waħdu seta' jwettaq. U ħadd iktar. Allora x'nitlob missier eħlisni minn dissija? Iżda għalhekk jien ġejt. Għal din is-sija. Ġesu li ħass is-sofferenza. U għadda minna puntu il-għaliex kien jimpurtaħ minna. Kien jinteressaħ minna. Dak kien dik jattini kwalifika. Trid tkun simpatetiku mal-bnedmin. Mhux kwalunkwe bniedem, ma bniedem li tħoss għal ħadd ieħor. It-tielet kwalifika hija din. Illi trid ukoll tkun kapaċi toffri sakrifiċċju f'isimhom. Il-għaliex il-modija li Alla l-awtur li se jispjegalna
illi mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. U allura qed jgħidilna li mhux bl-opri tiegħek, mhux kemm inti twajjeb, mhux kemm inti nice guy. Xejn minn da. Għal maħfra tad-dnubiet hija indispensabbli huwa bil-fors irid ikun hemm it-tixrid tad-demm. Allura meta l-nies jgħidulna ma l-Bibja għandek it-Testament il-Qadim kollu ħlief annimali jiġu offerti fuq l-artal u d-dmija biss. Dak huwa l-messaġġ tal-Vanġelu. Il-Qassis il-Kbir tagħna kellu joffri sakrifiċċju. Dawk l-offerti kienu biss dellijiet, intimazzjonijiet, ħjiel ta' x'kellu jiġri aktar tard fuq il-Kalvarju meta Ġesu offra s-sakrifiċċju tiegħu. Għalhekk l-awtur jgħidilna għax kull sommu saċerdot meħud minn fost il-bnedmin u maħtur għal bnedmin fil-ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu malla. ċoħe il-rwol tiegħu, ix-xogħol tiegħu huwa li jressaq il-bnedmin li Alla sabiex joffri kemm għotjiet kif ukoll sakrifiċċji għad-dnubiet. Trid tkun allura kapaċi toffri s-sakrifiċċju. Identifikat mal-bnedmin iva, wieħed minnhom, però xogħolok għandek ċertu xogħol. U x'inhu dak xogħol? Well, il-qassisin fit-Testament il-Qadim kellhom diversi xogħlijiet, kellhom ibirku lin-nies, kellhom jgħalmuhom xi ħaġa li traskuraw tremendament. Kellhom jgħalmuhom, però fuq kollox qassis u qassis għax toffri s-sakrifiċċju. Għax toffri s-sakrifiċċju. Kien hemm offerti obbligatorji, kien hemm ukoll offerti volontarji. Għalhekk qed jgħidilna hawnhekk biex joffri kemm għotjiet kif ukoll sakrifiċċji għad-dnubiet. Jekk taqra ktib tal-Levitiku, nisper rajtuh xi darba, taf. Però ma nistgħux nifhmu litra l-Ebrej minn nkunu nafu x'qed jiġi fit-Testament il-Qadim. Fil-ktib tal-Levitiku għandek ħafna tipi ta' sakrifiċċju. Ta' offerti. Xi wħud minnhom kienu obbligatorji. L-offerta tal-ħruq, l-offerta għad-dnub. Kienu ta' bil-fors, għaliex għax ħana bin. Imma bad kien hemm ukoll offerti volontarji li tagħmilhom minn jeddek. Għax trid. Biex inti tesprimi l-biberija tiegħek ma' Alla bħalli kieku. U allura dan ukoll huwa ħanidu hekk qed ifehmna xi ħaġa dwar ir-rwol ta' Kristu bħala qassis il-kbir tagħna. Kristu offra lilu nnifsu skont il-kmand li rċieva mingħand il-missier u għalhekk kien mibgħut. U għalhekk kien maħtur. Pietru jgħid li Kristu kien ippredestinat minn qabel ma bdiet id-dinja bħala l-ħaruf bla għajb u bla teba. U għallok hemmhekk naraw in-neċessità tal-każ. Bil-fors kellu jmut jekk aħna stajna nkunu salvati. Imma wkoll l-aspett volontarju. Ġesu offra lilu nnifsu volontarjament għax ritu. Ir-rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ, ħadd ma jħodi l-ħajti, ma jiena tagħmel innifsi. Skont l-imħabba tiegħu. Allura għandek l-aspett obbligatorju, l-aspett volontarju jiltaqgħu il-koll fi Kristu. Mela, is-sakrifiċċju fuq l-artal kif għattilkom kien il-xogħol prinċipali tal-qassis. Infatti l-awtur tagħna aktar tard f'kapitlu 8 jgħidilna illi kull qassis, u għak qed jirrefer qassisin levitiċi, tajjeb, illi kienu għadhom operattivi dak iż-żmien, kienu għadhom għaddejjin, Ġesu kien miet, għamel mewt, u xorta kien għadu qed isiru dawn l-offerti fit-tempju. Il-tempju kien għadu ma waqax ġifieri. Waqa' fis-sena 70. Din l-ittra nkitbet ftit qabel. Kienu għadu kollox għaddej is-sodu. Kull qassis il-kbir u magħmul biex joffri għotjiet u sakrifiċċji. Għalhekk jeħtieġ li Ġesu dan il-bniedem ikollu wkoll xi ħaġa x'joffri għax kieku kien fuq l-art ma kienx ikun qassis billi hemm qassisin li joffru għotjiet skont il-liġi. Il-punt jew dan illi fuq l-art Ġesu ta' bil-ħaqmiet immissa il-sakrifiċċju tiegħu huwa ppreżentat fis-smewwiet bħala sakrifiċċju effettiv għaż-żmien u l-eternità. Dak huwa x-xogħol prinċipali tal-qassis. Ġesu offra lilu nnifsu. X'differenza? Arun u l-suċċessuri tiegħu
offrew bdabat, oġiela, ħrief, otjiet oħra, ta' mbit, ta' ftajjar, diversi. Ġesu offra lilu nnifsu. Lilu nnifsu. Ebrej 9, vers 13 jgħidilna jekk id-dem tal-gniedes u tal-bdabat u l-irmiet ta' oġla mraxxax fuq l-imniċsin iqaddes għall-indafa tal-ġisem ġivi sewa biss biex in-nies ikunu ċerimonjalment notfa. Kemm aktar id-dem ta' Kristu li permezz tal-Ispiritu Etern offra lilu nnifsu bla Alla. Inadda fil-kuxjenza tagħkom minn hemmhekk mejta biex taqdu l-Alla l-ħaj. Għal darba qed jgħid li s-sakrifiċċju ta' Kristu tiegħu innifsu kiseb ta' bilħaq il-riżultati mixtieqa. Billi għadda mill-passjoni Ġesu għadda minna volontarjament. Ġesu l-awtur jgħidilna li sar perfett. Vers 9. U hekk kif kien ipperfezzjonat sar il-kawża jew il-sors ta' salvazzjoni eterna għal dawk kollha li jobduh. X'jiġifieri kien ipperfezzjonat? Ma kienx qabel moralment kien perfett, però Ġesu għadda mill-esperjenza kollha tagħna ta' tbatija, ta' simpatija u dal-affarijiet kollha sabiex fil-fjur ta' ħajtu hekk ta' 33 sena joffri nnifsu bħala sakrifiċċju lil Alla. Ġifieri il-sofferenzi tiegħu kienu parti mit-taħriġ tiegħu biex finalment ikun il-Salvatur denju tagħna. Għalhekk l-Apostolu Pawlu se jgħid imbagħad illi għax Alla għamel lil dak li hu bla dnub biex ikun dnub, Alla għamel dak li ma kien jaf ebda dnub biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru il-ġustizzja ta' Alla fih. Ġesu tabba bil-ħtijiet tagħna sabiex ilibbisna bil-perfezzjoni tiegħu. L-istess ukoll jgħid l-Apostlu Pietru li hu nnifsu waħdu ġifieri. U nnifsu tabba bid-dnubietna sa fuq l-għowda tas-salib sabiex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Kemm il-darba l-profeti basru dwar dan il-Messija li kellu jidher u kellu jidher bħala l-ħaruf. Eżajja pereżempju, aħna l-kol bħal naċ intlifna, kulħadd sejra għal triqtu, imma l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna il-koll, il-qaddej li jsofri. U għalhekk Ġesu bir-raġun huwa il-kawża tas-salvazzjoni, ir-raġuni għala l-bnedmin attwalment isalvaw u jmorru l-ġenna. Huwa s-sors, lajn tas-salvazzjoni tagħhom. Għal min però għal dawk kollha li jobduh. Mhux li tkun smajt bil-ġraj tiegħu, ma dawk kollha li jobduh li joqogħdu għall-messaġġ tiegħu. Ġesu qal il-kliem tiegħi li ngħidilkom huwa spiritu u ħajja. Mhux li tisimgħu, ma tirrispondi. U allura din mhix ubbidjenza legalistika. Alla m'għandux bżonn illi aħna nobduh meta maħniex kapaċi nobduh biex minn għalina nixtruh jew nixtru s-salvazzjoni tiegħu. Dik hija xi ħaġa mistmerra fil-Bibja. Hija dawwa. Is-salvazzjoni hija għotja b'xejn imma hija għal dawk illi jobduh u kif tista' tobdih Ġesu Kristu bl-ubbidjenza tal-fidi. Pawlu fir-Rumani 1 vers 5 jgħid li aħna bi Kristu rċivejna appostolatu grazzja għall-ubbidjenza tal-fidi fost il-ġnus kollha. U Alla qed jilħaq in-nies għalih innifsu billi jagħmilhom ubbidjenti għall-Vanġelu. Kif naraw matul l-atti tal-Apostli, anke minn kmieni, fejn jgħidlek li Alla qed iżid man-nies salvati kuljum. Atti 6 vers 7 jgħidilna l-kelma tal-mulej żdiedet u l-għad tad-dixxipli kotor f'Ġerusalemm. U kotra jew ġema kbira ta' qassisin għadet għal-fidi. Biex ikunu aktar preċiżi fit-traduzzjoni. Ġema kbira ta' qassisin obdew il-fidi. Kienu ubbidjenti għal-fidi. L-apostli kienu jxandru l-messaġġ, dak il-messaġġ jiddomanda rispons minn għandi. X'risponsu? Illi jiena nilqgħu.
Il-kelma hija qrib tagħkom fuq fomkom li jekk wieħed jistqar li Ġesu għall-mulej u li Alla qajmu minn bell-imwiet, int tkun salvat. Irid ikun hemm rispons minn għandna. Nobdu, noqogħdu taħt l-Evanġelju illi kapaċi isalvana mill-għada b'Alla. U allura kif għaddim mhix ubbidjenza legalistika bħalli kieku ħansalvaw bl-opri tagħna, bli nagħmlu aħna. Imma li attwalment nitlu taħt il-treġija u s-sovranità ta' Sidna Ġesu Kristu. Jekk ma nagħmlu hekk allura ma jibqa' xejn ħlief għadab u ġudizzju minn Alla. Pawlu jirreferi għal meta Sidna Ġesu jerġa' jidher għat-tieni darba. U jgħid li għad jidher f'nar ħeġġeġ u jitħallas minn dawk kliem qalila, kliem qawwi. Meta jidher għat-tieni darba jitħallas minn dawk li ma jarfux l-Alla u li ma jisimgħux mill-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla provda mod wieħed huwa mod effettiv huwa mod li tabilħa waslek fejn iwiet li waslek. Però jekk wieħed jibqa' ma jobdix l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu ma jibqa' xejn għalih ħlief kundanna. Ħanagħlqu l-aħwa billi niġbdu xi kontrasti, xi differenzi bejn is-saċerdozju uman tal-Leviti, ta' Arun u s-saċerdozju ta' Kristu. Aktar qudiem ħajkollna ċans nimirħu aktar f'din il-ħaġa. Però araw daqsxejn l-eċċellenza tas-saċerdozju ta' Ġesu Kristu. Tajjeb? Sabiex tkun kapaċi. Meta xi ħadd isaqsikom intom ma tkunx qassisin. Għandna wieħed u biżżejjed. Għandna wieħed u biżżejjed. U mhux identifika ruħu magħna l-bnedmin bħalissa qed jirrappreżentana fuq l-lemnija tal-missier. Huwa dak l-istess wieħed li qal għax jiena ngħix intom tgħixu wkoll. Dak Ġesu li daħal bħala prekursur qabilna fis-smewwiet biex jassigura jagħtina garanzija li bħalma hu mill-quh mill-missier aħna wkoll li aħna membri ta' ġismu tal-aħmu ta' għadmu wkoll se nkunu mill-quha. Difatti diġà mill-quha quddiem il-missier. Allura araw l-eċċellenza tas-saċerdozju ta' Ġesu Kristu. Sikwit Arun u s-suċċessuri tiegħu kienu ħsiena. Arun innifsu webbel lin-nies jew ħajja lin-nies li jagħmlu oġol tad-deb, għatuni d-deb tagħkom u sawru f'oġol tad-deb biex webbel lin-nies għall-idolatrija. Dan il-qassis li kellu jkun qassis tal-Alla. U tafu li fi żmien Ġesu Kristu, x'tip ta' qassisin kien hemm? Kienu dawk li konfoffaw regolarment mal-Farisej biex jeqirduh Ġesu Kristu. Saċerdozju maħtur minn Alla li diġenera tħassar għal kollox. Għaliex? Għax kien saċerdozju uman. Saċerdozju uman ta' nies midimba. Il-saċerdozju ta' Kristu huwa moralment impeccabli. Aktar quddiem l-awtur jgħidilna dan huwa s-sommu saċerdot li għandna bżonn wieħed pur, wieħed qaddis, wieħed mifrut mill-midinbin. Li m'għandux bżonn l-ewwel joffri għalih innifsu imbagħad għall-bqija tal-poplu. It-tieni differenza ta' Arun is-saċerdozju kien temporanju. Kellu jiskadi, u infatti skada. Dam jekk ikollna nikkalkulaw madwar 1500 sena. Minn żmien Arun ekku Mose sa żmien Kristu. Il-assassin ta' kienar suppost jekk kienu assassin għal palla malli tfaċċa Ġesu ta' Nazaret setu qalulu wow fl-aħħar dert. Finalment mela hu over inti. Għax inti l-vera saċerdot. Hekk suppost ġara, ma tafu intom l-istat midneb tagħna. Ta' Arun kien temporanju ta' Kristu huwa għall-eternità. Għall-eternità. Ġifi qatt mu ħajasal il-każ li aħna b'xi mod jew Alla jgħid nisa oħorġu lil barra mill-ġenna il għaliex ma tkunx min jirrappreżentakom hawnhekk. Ta' Kristu għall-eternità. Mhux għall-eternità biss huwa retroattiv. Bl-Ingliż retroactive. Ġifi għalhekk in-nies qabel ma miet fuq il-Kalvarju
in-nies xorta waħda kienu jisalvaw. David, Abram, Abel, għalfejn għax dawn ukoll bil-mod tagħhom kienu jemnu f'dak is-Salvatur li Alla kellu jibgħat. Allura s-sakrifiċċju ta' Kristu kien retroattiv, jott ukoll għalihom avolja kien għadu ma seħħx storikament f'din id-dinja tagħna. Ta' Kristu huwa għall-eternità. Kif nafu? Bħalma jgħid ukoll f'passaġġ ieħor int Alla għallu, int saċerdot għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Issa minnhom ta' Melkisedek aktar il-qudiem ħajkonna ċans illi nistudjaw ukoll. It-tielet punt ta' Arun is-saċerdozju kien ineffettiv. Kienu jagħmlu l-istess sakrifiċċji, jirrepetu minn ġurnata l-oħra, minn sena l-oħra, u jirrepetu għaliex ma kienux jiksbu r-riżultat mixtieq. Id-dnub kien u baqa'. Araw x'jgħid fl-ittra l-Ebrej. Il-liġi għandha biss dell tal-ħwejjeġ tajba li għandhom jiġu, u mhux xbjat tal-ħwejjeġ infushom. Li ma tista' qatt bl-istess sakrifiċċji li joffru minn sena għal sena bla ma jaqtaw xejn tagħmel perfetti l dawk li jersqu l-artal għax kieku ma kienux jieqfu li jkunu offruti la darba dawk li għamlu das-servizz wara l-darba tnatfu m'għandhomx aktar kuxjenza ta' dnubiet iżda f'dawk l-istess sakrifiċċji hemm kull sena it-tifkira mill-ġdid ta' dnubiet għax ma jistax ikun li d-dem tal-gniedes u tal-oġġiera jneħħu dnubiet u din nifhmuha. Dak kienu biss del jisu silwett tal-ħwejjeġ tajba illi kellna naraw f'Ġesu Kristu. Kristu ta' bilħa imbagħad ineħħi id-dnub billi kien ipperfezzjonat sar is-sors tas-salvazzjoni eterna għal dawk kollha illi jobduh. Ġifi aħna nistgħu ngħidu, aħna li ndependu li nafdaw fi Kristu, aħna diġà għandna s-salvazzjoni eterna permezz tiegħu u bil-merti tiegħu. Kapitlu 9 vers 12 jgħidilna li lanqas bid-dem tal-bdaba tutoloġġiela imma b'demmu stess daħal darba għal dejjem fis-santwarju. B'demmu stess daħal fis-santwarju tas-sema. Mhux fit-tempju li kien hemm Ġerusalem. Fil-preżenza tal-Alla nnifsu daħal billi kiseb isimgħuha fidwa eterna għalina. Kisibha din il-fidwa u tajilna i tana. Alla jridna iġibna f'din il-konvinzjoni. Aħna li nafdaw fi Kristu li ngħidu jien għandi fidwa eterna għaż-żmien u għall-eternità. Taraħ bħala s-sommu saċerdot tiegħek Ġesu Kristu. Mort għandu obdejtu. Obdej Ġesu jgħid illi fi Ġwanni 6 vers 29 jgħid dan u għal-emil talla illi intom temnu f'dak illi batu. Min hemmhekk tibda. Li temmen f'dak illi bat u. Inti bih jew mingħajr. U ma jistax ikun hemm triq tan-nofs. Ma jista' jekk hemm triq tan-nofs qiegħda f'moħħok, fid-dubji tiegħek, fil-eżitazzjoni tiegħek. Jew għandek il-Kristu, jew m'għandekx. Jew għandek tas-saċerdot, jew inti għandek waħdek. Ġwanni 3 vers 36 jgħid li dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja eterna. Għal darb'oħra għandu. Mhux għad kolna, hija tagħna preżentament, possediment preżenti. Però min ma jemminx bl-iben u tradizzjoni aħjar min ma jobdix il-liben għawek jgħid. Ma jobdix il-liben ma jarax il-ħajja. Jekk Ġesu li għaddilna klim tal-ħajja, nibqgħu ma nagħtux każ, nibqgħu indifferenti, min ma jobdix il-liben ma jarax il-ħajja, iżda l-ħadab talla jammar fuq. U dan huwa propjament il-xogħol, il-Ministeru Alla tagħna illi fejn nistgħu u kif nistgħu u meta nistgħu ejjew li nista' ngħidulhom illi hemm saċerdot illi huwa wisq aqwa, wisq aħjar. Huwa saċerdot li ta' bilħaq neħħi d-dnub, ta' bilħaq jagħti il-maħfra, ta' bilħaq wassalna għand Alla u jippreżentana qudiemu bla makkja, bla difett, bla xejn minn dan. Amen.